Żgur huwa illi inutli il-Partit Nazzjonalista jibqa' jibdel il-kapijiet. Jekk mhux se jibdel il-metodu ta' kif jagħmel il-politika, jerġa' jkollna l-istess problemi. Dan huwa kliem l-eks deputat nazzjonalista Herman Schiavone waqt il-programm bil-fatti ftit sigħat wara li Bernard Grech ħabbar ir-riżenja tiegħu minn kap nazzjonalista. Schiavone qal li jkun żball jekk jintefa' t-tort tal-kejos fil-Partit Nazzjonalista fuq Bernard Grech hekk kif tenna li l-problemi bdew snin twalilu u llum hemm xquq finanzjarji u politiċi li waslu biex faxex sħaħ ta' nies tilfu kull fiduċja fil-Partit Nazzjonalista. Schiavone sostna li l-Partit Nazzjonalista jinsab fis-sitwazzjoni li qiegħed għaliex baqa' dejjem jinjora l-messaġġ tal-poplu kontra il-politika tan-negattività. Kull appuntament elettorali li kellu il-Partit Nazzjonalista mill-2008 l law fejn tilef b'maġġoranzi ta' 30-40 elfijiet, tajjeb irreżista il-messaġġ li beda jdilu l-poplu. Tajjeb inti inutli illi tkun klikka ta' nies titkellem u taqbel u tabta fuq dar xulxin. Jekk il-poplu qed jgħidlek le jien ma rridx din negattività kollha. Ma rridx illi intom ma taqblu f'xejn mal-gvern, ma rridx illi tridu titfgħu il-ħabs in-nies il-ħin kollu, ma rridx din it-tip ta' politika. L-eks deputat nazzjonalista sejjaħ il-Partit Nazzjonalista bħala wieħed tossiku. Il-Partit Nazzjonalista diġà qed il-brand hija tossika. Illum hawn nies illi kienu jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista u llum jibżaw li l-Partit Nazzjonalista jitla' fil-gvern. Schiavone spjega għaliex ma jagħmel ebda sens li l-Partit Nazzjonalista qed jersaq lejn ir-raba kap tiegħu fi 8 snin. Jekk ikun fl-eżekuttiv, nħeġġu biex jirrekonsidra fl-interess tal-partit u l-pajjiż. Imma jekk ser jidħol xi ħadd ġdid, irid jagħmel pjan ta' 7 snin, m'għandix ixxekklu l-elezzjoni li tiġi fi żmien sentej, jiġifieri irid ikun trasparenti mal-poplu. Malti jgħidina, isma' il-Partit Nazzjonalista diġà qed il-brand hija tossika. Waħda mill-ikbar problemi tal-Partit Nazzjonalista llum skont Schiavone hija r-rabta li għandu mal-estremisti. Il-partit irid jinfatam ma dawn il-nies mhux għal-Repubblika biss, imma anke oħrajn illi għandhom politika estrema. Herman Schiavone temm jgħid li wara dawn is-snin kollha fl-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista għandu jieqaf jaħseb li għadu fil-gvern. L-unika mod illi tibda timxi l-qudiem huwa billi taraf illi l-poplu għadda ġudizzju fuqek ma tibqax taħseb 13-il sena wara li nżilt fl-oppożizzjoni illi għadek fil-gvern u mġiba ta' individwi li jaħsbu li għandhom il-poter fidejhom.